Jerem il-ktib tal-profeta Eżajja jagħmel il-mulejta l-eżerċti għall-popli kollha fuq din il-muntanja. Mejda bi kelfin, mejda bin bejjet ħelwa, blaħam imsemmen bil-mudullun u nbejjet fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja l-veru li kien jgħatti wiċċ il-popli kollha. Għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jeqret il-mewta għaldejjem. Jixxotta sid il-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ. U jħassar lajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha. Għax il-mulej jitkellem, u dakinhar jgħidu, dan huwa Alla tagħna, fih it-tamajna li jsalvana. Dan hu l-mulej li fih it-tamajna, nifirħu nitennew bis-salvazzjoni tiegħu, għax qiegħ il-mulej tinżel fuq din il-muntanja. Nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi, xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiedni, ħdejn l-ilma fejn nistrih joħodni, hemmu jrejjaqni. Nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma iwensuni. Nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Inti ħejji mejda għalija quddim l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi, u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Miegħi iva jimxu tjibgħu il-ħnina, il-jum kollha ta' ħajti, u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Uti, naf ngħix fl-aks u naf ngħix fil-ġid. Kollox drajt u noqgħod għall-kollox. Ix-xaba u l-ġuħ, il-ġid u l-aks. Għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li qawwini. Għamiltu sewwa ħafna meta qsamtu miegħi tbatijieti. Jimlikom Alla tiegħi b'kull ġid fil-ħtieġa tagħkom, skont l-għana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Lil dan Alla u missirna glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-missir tal-glorja, jagħtikom spirtu ta' erf biex tarfu x'nittama tas-sejħa tagħkom. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu, Ġesu raġa' qabad ikellimhom bil-paraboli u qalilhom. Is-selta tas-smewwiet tixbaħ lil wieħed sultan jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu u bagħatha l-mistednin mal-qaddija tiegħu biex jiġu għall-festa. Imma dawk ma ridux jiġu. U reġa' bagħat għaddejja oħra u qalilhom. Għidu lill-mistednin, ara, il-mejda tiegħi lesta. Il-barrin u l-oġila msemna diġa maqtula u kollox lest. Ejjew għal-festa. Iżda dawk ma tawx każ. Min mar l-alqa, min għan-negozju tiegħu u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan żebilhuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħad is-suldati tiegħu qeret lil dawk il-qattila u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddija tiegħu. Il-festa mħejja, imma lil dawk ma kienx ta' minn stedinhom għalija mela morru f'sali bit-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddija ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu. Żiena u tajba u s-salam tliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda. U hemmhekk li maħ wieħed li ma kienx lieba sal-festa t-tieġ u qallu. Ħabib, dan kif tħalt hawn min tix lieba sal-festa? Dak tbikkem, imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu. Orbtulu riġleh u jdeħ u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażiż tas-snien. Għax ħafna huma l-imsejħin imma ftit il-magħżulin. Dan huwa 28 ħadd ta' matul is-sena u llum għandna parabola oħra ftit stramba. Ta' sultan li jagħmel festa ta' tieġ għal ibnu. Il-mistednin iġibu kull skuża biex ma jmorrux. Is-sultan jinkorla bil-kbir, jagħtihom il-mewt u jaħraq il-belt tagħhom.
Iktar tard, jitfaċċa wieħed għall-festa mingħajr libsa ta' tieġ u jitkeċċa l barra. Ir-rabja tas-sultan donna vera hija estrema u qisu telef moħħu. Jekk dan is-sultan suppost jirrappreżenta lil Alla, dan ifisser li Alla miġnun? Le, Alla mhux miġnun u Ġesu jgħidilna din l-istorja biex jixxukjana. Jissorprendina b'dan il-mod biex nasbu iktar fil-fond dwar Alla u l-ħajja spiritwali. L-ewwel nett, l-ikla tat-tieġ tiċċelebra kif Ġesu tarras mal-Knisja u ħabbeb lill-bnedmin m'Alla, l-ikel u mill-aħjar. Kif nisimgħu fl-ewwel qari minn Iżajja, il-festa tas-sultan iġrajja kbira li tieħu pjaċir tkun mistieden għaliha u trid tkun iblaħ biex ma tilqax l-istedina. Imma dawk in-nies tal-parabola ma jagħtux każ tal-istedina biex ikompru fuq xogħolhom jew saħansitra joqtlu lill-għaddejja li waslulhom din l-istedina sabiħa. Dawk li waslu l-istedina huma l-profeti, imma tul is-sekli dawn il-messaġġiera ġew injorati jew mibgħuda jew maqtula. Fil-verità, aħna li mġiena fl-istorja? Alla qed joffri lil kull persuna stedina tal-ġen li n-nies ma tagħtix kasa jew anki twieġeb għalija brabja. Għal darba wara l-oħra jirrifjutaw l-istedina ta' Alla. Allura xi tfisser din ir-rabja ta' Alla? Ir-rabja ta' Alla mhix rabja emozzjonali. U maħna bħal tagħna din ir-rabja ix-xewqa tal-mulej li jirranġel affarijiet. Il-erda tal-belt tirrappreżenta l-erda tat-Tempju ta' Ġerusalem li l-lut raw bħala r-riżultat ta' dnub ta' Iżrael. Li ma tilqax l-istedina ta' Alla ikun diżastru bħal erda tat-Tempju jew anki l-erda ta' belt sħiħ. Nistaqsu lil nafusna. Qed nilqa' l-istedina ta' Alla għalija? Fl-aħħar nett, fil-parabola is-sultan jistieden lil kulħadd dan juru kif imqar wara li xi wħud jirrifjutaw il-grazza tiegħu, Alla xorta joffriha lil kulħadd. Meta iktar tard is-sultan jidħol fil-festa, jilmaħ wieħed mingħajr il-biss tat-tieġ. Ikaċċieh din il-persuna laqgħet il-grazza ta' Alla u ġiet għall-festa, imma ma qexxietx skont is-sejħa tagħha. Biex ngħixu fid-dar ta' Alla hemm bżonn nibdlu ħajjitna. Hemm bżonn nkunu l-poplu li l-mulej sejħilna biex nkunu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!